Xiren ta' karozzi matul il-jum ħonqu diversi pompi tal-petrol madwar il-pajjiż minħabba l-biża li ġabu magħhom l-azzjonijiet imsejħa mill-GRTU, azzjonijiet li permezz tagħhom is-sistemi elettroniċi tal-pompi jingħalqu kompletament mis-sitta ta' filgħaxija l quddiem. Kawża ta' dan it-tlieta derobosta kjewiet ta' vetturi jistennew biex jaħsbu għal petrol u d-diesel. It-tmexxija tal-GRTU spjegat in-Net News li din id-deċiżjoni se tibqa' fis-seħħ sakemm il-Gvern jieħu xi forma ta' azzjoni u jaċċetta li jiltaqa' mal-Union u mhux esklus li dawn l-azzjonijiet jiżdiedu. Infatti l-GRTU għadha tistenna lill gvern li jsejjaħ laqgħa magħhom. L-azzjonijiet u d-direttivi imposti se jibqgħu sakemm ikun hemm xi forma ta' azzjoni denja min-naħa tal-Gvern. Fil-ġimgħat li għaddew is-sidien sabu ruhom f'sitwazzjoni diffiċli kif huma ġew mitluba jagħmlu titjib fil-pompi tagħhom li jiswa l-eluf biex jilħqu l-standards mitluba mill-Awtorità r-Riżorsi u l-Ambjent sas-sena d-dieħla. Fil-fatt is-sidien tal-pompi tal-petrol qegħdin isostnu li l-ispiża għax-xogħlijiet meħtieġa fuq pompa tal-petrol ta' daqs medju hija mill-anqas €900,000 bl-ispejjeż għal pompi akbar huwa ferm aktar. Is-sidien tal-pompi tal-petrol ilhom 9 snin ma jieħdu żieda fil-qlieħ tagħhom u għalhekk qed jinsistu li l-Gvern iżid il-qlieħ tagħhom mingħajr ma jolli il-prezzijiet għall-konsumatur. Net News tkellem ma' diversi sewwieqa li spjegawna kif qed taffettwhom din is-sitwazzjoni. Id-direttiva qed taffettwak? Ija, ġejt nagħti d-diesel jien, nispera li għandhom ħalli ma nafx kemm ħajdumu. U din qed tinkwetak ġifieri? Iva, mela. Taħseb daqsxejn iktar minn qabel tritu. L-lum kellna kjewiet kbar ukoll li ma stennejnihomx ġifieri. Intant il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li l-Gvern għandu jieqaf u webbes rasu u jidħol f'diskussjoni serja mal-GRTU biex tinstab soluzzjoni għal pis li jrid jitfa' fuq is-sidien tal-pompi tal-petrol. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġust qal li l-Gvern għandu l-obbligu li jgħin l-sidien tal-pompi mingħajr ma jollu l-prezzijiet għall-konsumatur.